F'Awwissu li għadda l-Gvern għamel surplus fil-Fond Konsolidat ta' 129 miljun euro. Skont statistika tal-NSO tul dan ix-xahar il-Gvern kellu l-akbar ammont ta' dħul li qatt kien osservat f'dan ix-xahar fl-istorja, f'sinjal ċar ieħor li pajjiżna qabad sew it-triq tal-irkupru ekonomiku. Fil-fatt inġabru 605 miljun euro li jfissru titjib ta' 53 miljun euro fuq Awwissu tal-2019 li qabel kien ix-xahar bl-aktar dħul rekord fl-istorja. Meta mqabbel ma' Awwissu ta' sena ilu kien hemm żieda ta' 186 miljun euro jew 45%. Kważi terz ta' żieda fi dħul mit-taxxi osservat f'Awwissu li għadda kien mill-VAT li kważi laħaq il-livell tal-2019. Dan juri kif il-miżuri tal-Gvern speċjalment it-tieni round tal-vouchers waslu għal konsum privat qawwi li reġa' lura kważi għal livell ta' qabel il-pandemija. Aktar minn terz ta' żieda fi dħul kien mill-income tax u mill-bolla, hawnhekk id-dħul qabeż sewwa il-livell tal-2019. Dan huwa riflessjoni tal-fatt li l-qatt waqa' minimu storiku għax kompla jinħoloq numru qawwi ta' impjiegi. Dan wassal għal dħul akbar għal ħaddiema. Il-bqija taż-żieda fi dħul kienet ġejja mid-dwana u minn għotjiet. Id-dħul mid-dwana kważi reġa' lura l-livell tal-2019, riflessjoni oħra ta' żieda fil-konsum privat. Fejn jidħlu għotjiet dawn jirriflettu l-ħidma sfiqa tal-Gvern li qed wassal għal aktar fondi mill-Unjoni Ewropea li ma' fondi qed imorru għal proġetti ta' fejda. Fil-fatt fix-xahar ta' Awwissu kien hemm spiża kapitali ta' aktar minn 54 miljun euro. Din kienet l-akbar ammont ta' spiża kapitali li qatt saret fix-xahar ta' Awwissu fl-istorja ta' pajjiżna, żieda ta' 17% fuq sena ilu. B'kuntrast fil-kriżi tal-2008 Gvern Nazzjonalista politika ta' austerità naqqas l-ispiża kapitali kważi bin-nofs. F'Awwissu l-Gvern nefa' 400 miljun euro fi spiża rikorrenti li kienet ukoll rekord fl-istorja. Dan kien dovut għat-twettiq tal-miżuri mħabbra fil-budget li għadda li kien l-aktar budget ġeneruż li qatt ra pajjiżna.